Is-suċċess ta' Joseph Muscat ma rridux u m'għandix bżonnu. Iddikjara dan il-kap nazzjonalista Adrian Delija meta indirizza l-għeluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. M'għandniex bżonnu is-suċċess ta' Joseph Muscat. Il-ħidma li qiegħed iwettaq il-Prim Ministru Joseph Muscat waslet sabiex pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha. Bil-Kummissjoni Ewropea tiddikjara fl-istess jum li Malta laħqet il-mira tas-suq tax-xogħol u għandha l-inqas rata ta' nies bla xogħol fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fl-istess waqt, il-poplu Malti qiegħed iħallas fost l-irħas tariffi tal-enerġija. Iżda għal din il-ħidma li qiegħed iwettaq il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat, il-kandidat nazzjonalista għall-Parlament Ewropew Michael Merċieqa kellu kliem ta' kundanna lejn il-Prim Ministru. Isħi, Dr. Muscat! Dan fil-waqt li l-kandidat nazzjonalista għall-Parlament Ewropew Michael Briguglio qal li meta jiġi elett Gvern Laburista, il-poplu Malti jitlef. Jerbaħ il-Labor u titlef int. Fil-Kunsill Ġenerali tkellem ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Midja Nazzjonalista Pier Portelli, li fid-diskors tiegħu qal lill-Kunsillieri Nazzjonalisti li fejn jidħlu id-drittijiet ċivili jridu jaċċettaw li s-soċjetà l-hemm mixja. Naqblu jew le? L-hemm mixja s-soċjetà. Intant fil-Kunsill Ġenerali spikkaw għadd ta' dikjarazzjonijiet minn esponenti nazzjonalisti li jridu lill Partit Nazzjonalista fil-Gvern, lil Malta Nazzjonalista u lil Adrian Delija Prim Ministru. Iżda ma preżentawx proposta waħda għal pajjiż. Irrid nara lil PN fil-Gvern. Kif tkun Prim Ministru u jiena fiduċjuż li tkun. Għaliex aħna l-aħjar partit U lil Malta għal darb'oħra nazzjonalista. Fid-diskors tiegħu Adrian Delija kien negattiv u attakka l-ħidma li qiegħed iwettaq dan il-Gvern. Fl-istess ġimgħa li studju indipendenti wera li l-kriminalità f'Malta naqset b'7%, Delija ħareġ jattakka lill-Kummissarju tal-Pulizija u sejjaħlu pupazz. L-istess mod kif kien jiddeskrivih l-eks-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Li mhuxejn għajr pupazz. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li Adrian Delija tassew sar Adrian Busuttil. Qal li d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni l-erba' juri kif kellu raġun David Casa meta qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista huwa Adrian Busuttil. Qal li Adrian Delija baqa' ma sabx skop għax qiegħed f'din il-kariga wara kważi 18-il xahar li kien elett bil-weda ta' mod ġdid. Bekk f'paniku 3 xhur qabel il-poplu jiġġudikah, l-uniku triq li donnu sab Delija ili jipprova jkun bħal ta' qablu. Mill-attakki fuq l-istituzzjonijiet għan negattività dwar Malta, Adrian Delija irrepeta dak li qablu kien jgħid Simon Busuttil, tem jgħid il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.